Qabżet il-5.2 miljun euro somma li nġabret bris il-Malta Community Chest Fund waqt il-Maratona tal-Istrina, 12 sija ta' xandir li kienu tassew festa ta' ġenerozità l-għada tal-miliet. Il-figura li qegħdin taraw hija mingħajr il-figura ta' Rockestra għaliex din is-sena ma saritx, però tissir is-sena d-dieħla f'April u narawkom hemm għal darb'oħra. Grazzi ħafna lil kulħadd. Il-Maltin u l-Awċin għal darboħra reġgħu rew il-qalb kbira tagħhom u s-sens kbir ta' solidarjetà ma' familji, tfal u individwi oħrajn li bħalissa qed jieħdu kura l-kundizzjonijiet mediċi li qed jiffaċċjaw. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono irringrazzjat lil daw kollha li taw is-sem tagħhom f'din il-maratona fl-ewwel edizzjoni tal-Istrina taħt il-Presidenza tagħha. Illum ngħid għalija irrealizzajt illi il-Malta Community Chest Fund għandha ħafna dirajn. Għandha ħafna dirajn illi qegħdin hemmhekk biex fejt nagħtu l-għajnuna. U nirringrazzja lill-poplu Malti u Awċi kollu li għal darb'oħra tani raġun. X'hekk qedtilkom qabel? Iva, tajtuni raġun li għandi fiduċja fikom u fil-qalb kbira tagħkom. Grazzi ħafna. Matul ix-xandira kull min segwa seta' jifhem u jesperjenza dak li għaddej minnu dawk li huma tant fil-bżonn li jieħdu l-kura hawn Malta u anke barra minn pajjiżna. U kienu bosta dawk li taw id-donazzjonijiet tagħhom fosthom kumpanija, qdiet unions kif ukoll membri parlamentari, anke l-Partit Nazzjonalista preżenta d-donazzjoni tiegħu. L-Istrina propju l-għada tal-miliet hija l-ġurnata li l-maġġoranza tal-Maltin u l-Awċin iżommu fil-kalendarju tagħhom u kull sena jpoġġu quddiem it-televiżjoni isegwu jagħtu l-kontribut tagħhom lil dawk il-persuni li għandhom bżonn ħafna u ħafna għajnuna. Preżenti għal din il-maratona kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, flimkien ma' bosta persuni li diġà rċevew l-għajnuna mingħand il-Malta Community Chest Fund. Ix-xandira kienet ppreżentata minn numru ta' personalitajiet Maltin u Awċin filwaqt li l-President sabet ukoll ħin iżżur Għawdex biex tilqa' donazzjonijiet. Is-somma miġbura din is-sena waqt l-Istrina kienet kemm xejn anqas mis-sena li għaddiet. Bejn is-sena 2018 u l-2020 din il-maratona kien irnexxiela tilħaq iċ-ċifra ta' 6 miljuni u f'edizzjoni waħda kienet saħansitra qabżet is-7 miljun euro.